L-4 filgħodu bdew iċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-203 snin mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija dan b'kunċert u wirja mtella mill-membri tal-istess korp fi Pjazza Helsin. Is-Supretendent Anthony Cassar spjega iżjed dwar l-attivitajiet marbuta ma' din il-ġimgħa iddedikata lill-membri tal-Korp tal-Pulizija u li għandha twassal għal Jum il-Pulizija. Mbagħad fit-12 ta' Lulju għandna l-parata kbira f'Jum il-Pulizija dikinhar għandna marċ mill-Banda tal-Pulizija u Gwardja tal-Onur fejn insellmu lill-Kummissarju tagħna, lill-Ministru tal-Korp tal-Pulizija, il-Prim Ministru kif ukoll lill-President ta' Malta u wara jkun hemm qudiesa solenni fil-Konkatedral ta' San Ġwan. It-tħejjija għal dawn l-avvenimenti tibda minn diversi ġimgħat qabel, hekk kif fost l-oħrajn titles tal-mużika li se tindaq kif jgħid is-Sur Mast tal-Banda tal-Korp tal-Pulizija. Banda tal-Pulizija għandha arkivju kbir, il-nibni tal-arkivju jiena minn 1986, 32 san ilu, kemm nimmexxi l-Banda tal-Pulizija, għandna ammont kbir ta' mużika ta' kull ġeneru, għandna u mużika għal gosti ta' kulħadd, anke l-aħħar siltiet mużikali li joħorġu fix-xena mużikali aħna ndoqquhom. Però l-attivitajiet tul din il-ġimgħa ikunu varji u jvarjaw minn wirjiet statiċi ta' karozzi antiki li kienu jintużaw mill-korp sa wirjiet bil-klib tal-Pulizija li s-soltu jintużaw għal xogħol pulizjesk kif jgħid is-Surġent Matthew Attard. Taqsima li jfittxu materjal splussiv fejn assistu l-Armata ta' Malta fit tfittxijiet ta' kontra ta' splussiv, għandna tfittxijiet ukoll ta' kontra droga u għandna il-klib tal-protezzjoni. Ovvjament barra x-xogħol pulizjes kif qegħdin illum hawnhekk nieħdu sehem aħna wkoll ntużaw ħafna bħala public relations. Fuq post tax-xogħol normali ġeneralment il-kollegi tiegħek ikunu persuni bħalek. Madankollu għas-Surġent Attard il-kollegi tiegħu huma l-klib li wkoll jilagħbu sehem importanti. Is-sekru tal-Pulizija tagħna ġifieri hija K9 team fejn kull pulizija għandu l-kelb tiegħu u dak huwa l-K9 team il-pulizija bħala handler u l-kelb flimkien. Ovvjament f'dan it-tim imbagħad ħajmur fuq ix-xogħol tiegħu. Madankollu l-attivitajiet ma jqfux hawn u l-Ispettur Justin Camilleri jitkellem dwar id-drill tal-Korp tal-Pulizija. Twila għal madwar 10 minuti jintużaw ir-rifles 303 li Enfield li huwa rifle Ingliż u li jeżen 4.5 kilos. U allura kull membru jrid jirmemorizza numru mhux żgħir ta' movimenti u formazzjonijiet. Fi Pjazza Helsin it-telet ukoll wirja statika ta' karozzi li kienu jintużaw mill-korp fis-snin li għaddew fosthom tat-tiffi tan-nar, hekk kif qabel ma twaqqaf id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili dan kien isir mill-korp stess. Matul din il-ġimgħa ser ikunu qed jittellaw qatt ta' attivitajiet oħra madwar Malta u Għawdex.